Il-ħadd filgħodu biex ikompli jiddefendi lill-blogger tal-Partit Nazzjonalista Daphne Caruana Galizia, il-Partit Nazzjonalista Marf ta' Sliema, post li l-istrateġisti tiegħu iqisu bħala fortizza nazzjonalista. Fil-fatt tażlu ż-żona ta' ħdejn il-fortizza u wara jiem ta' telefonati, pressjoni u organizzazzjoni ta' trasport, il-partitarji nazzjonalisti waslu għal ħabta tal-10 biex daqs nofsija wara Simon Busuttil indirizza lil dawk preżenti. Busuttil qal illi Malta hawn teddida kbira d-demokrazija u l-libertà. Għaldaqstant nhar il-Ħadd se jerġa' joħroġ lill-partitarji nazzjonalisti fit-toroq. U għaldaqstant jiena llum nixtieq inħabbar u nistidinkom illi nhar il-Ħadd wara nofsinhar tingħaqdu miegħi għal dimostrazzjoni nazzjonali favur id-demokrazija u l-libertà f'pajjiżna. Biex jintlaqa tajjeb minn nazzjonalisti preżenti, Busuttil attakka kien felaħ esponenti tal-gvern fil-waqt li iddefenda lil Daphne Caruana Galizia li għalija saret l-attività tal-Partit Nazzjonalista. U dak li għamel id-Deputy Leader tal-Partit Laburista Chris Cardona meta din il-ġimgħa b'azzjoni estrema, b'azzjoni salvaġġa. Anke jekk il-Ministru Chris Cardona, l-aħħar vittma tal-gideb ta' Caruana Galizia għamilha ċara li mhuwiex se jitlob mandat ta' sekwestru fil-konfront ta' ġurnalisti oħra, Busuttil ipprova jimplika mod ieħor. Bekk qal li se jmur il-Parlament b'mozzjoni dwar kanżi bħal dawn u tneħħija tal-libel kriminali. Xi ħaġa illi l-Gvern diġà qal li se jagħmel u li beda l-ħidma dwarha. Fl-istess attività Busuttil naqas milli jitkellem dwar każijiet skandalużi fost id-dil tal-Lauvenbrough negozjat minn Jason Azzopardi. Minflok iddefenda lill-eks Ministru Giovanna De Bono u attakka l-whistleblower illi kixef l-iskandlu tal-Work for Votes. Bniedem kontrattur fawdex illi prova jkisser l-raġel tal-eks Ministru Giovanna De Bono, lil Giovanna De Bono, lil familja tagħha. Għal-ħadd ieħor reġa' spikka diskors ta' Busuttil mill-aktar negattiv, aħrax u partiġan li jiżra il-mibeda f'pajjiżna. Il-ġlieda li qegħdin niġġieldu aħna wara li għamilna pajjiż normali. Issa qiegħed fl-oppożizzjoni. Issa għażżistuha! Għad-diskors ta' Simon Busuttil reaġixxa l-Partit Laburista li qal li pajjiżna mixi b'ritmu tajjeb ħafna u Simon Busuttil ma jridx jaċċetta li Malta mixja l qudiem. Żied li l-unika arma li fadallu l-Partit Nazzjonalista hija li jifret u jipprovoka biex minn għalih jieħu xi vantaġġ politiku. Busuttil qed jagħmel dan billi juża gideb u insinwazzjonijiet u jaqa' fl-ar livell ta' politika negattiva. L-isterizmu li qed juri Busuttil jixed kap tal-oppożizzjoni f'paniku li qed jipprova isalva ġildu, temm il-Partit Laburista.